tasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se niltaqgħu ma' George Farrugia li se jispjegalna l-etimoloġija u l-użu taż-żewġ kelmiet kreditu u krettu. Minkejja li ħafna drabi jintużaw separatament b'tifsiriet differenti, jaf ikun hemm mumenti fejn dawn iż-żewġ kelmiet ikollhom l-istess tifsira. Kif nisma' l-kelma kreditu, moħħi ħafna drabi imur l-ewwel dwar il-flus, l-ekonomija, il-banek u l-lezzjonijiet tal-accounts li kelli fi żmien is-sekondarja. U laqgħet insemmi l-ekonomija, ma nistax ma nitnebbaħx mit-terminoloġija vasta bil-Malti marbuta ma' dan is-suġġett. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta fl-2023 ippubblikaw dizzjonarju ekonomiku speċjalizzat bl-isem ta' Ekonomija, li fih jiġbor il-vokabularju ċentrali tal-ekonomija, settur li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jikber fil-popolarità fl-isferi politiċi u soċjali. L-awtur tad-dizzjonarju Lino Briguglio jagħti diversi eżempji. Ejja nsemmu wħud minnhom. L-azzjonisti huma dawk li bl-Ingliż jissejħu shareholders. L-azzjonisti huma persuni, kumpaniji jew istituzzjonijiet li jkollhom sem wieħed jew aktar mill-isma ta' kumpanija. U xi ngħidu għat-terminu bejħ bl-imnut. Bl-Ingliż huwa retail trade, jiġifieri l-bejħ fi kwantitajiet żgħar li normalment isir mill-ħwienet lill-konsumaturi. Min-naħa l-oħra hemm imbagħad il-bejħ bl-ingrossa li bl-Ingliż jissejjaħ wholesale, jiġifieri il-bejħ fi kwantitajiet kbar li normalment isir mill-imħażen lill-ħwienet li jbiegħu bl-imnut. Żgur li f'xi diskors tal-budget smajna bit-termini inflazzjoni jew deflazzjoni. Il-terminu inflazzjoni ġeneralment jintuża għal żieda fil-medja ta' prezzijiet ta' oġġetti u servizzi li jinxtraw mill-konsumaturi bħall-ikel, ix-xorb u l-ħwejjeġ, rappreżentata f'persentaġġ bejn perjodu u ieħor. Id-deflazzjoni min-naħa l-oħra hija l-oppost tal-inflazzjoni, jiġifieri tnaqqis fil-prezzijiet ġenerali. Tlaqna nisimgħu l-ewwel rokna taż-żewġ kelmiet kreditu u krettu. Mela dawn huma żewġ kelmiet li huma interessanti ħafna, waħda jidher li daħlet mill-Isqalli u l-oħra daħlet mit-Taljan. Il-kelma krettu huwa min jippronunzjaw ukoll krittu. Daħlet mill-Isqalli krittu jew inkella kridutu li tfisser emnut jew inkella fdat. F'dan il-każ hija l-partiċipju passiv tal-verb kridiri li tfisser f'Isqalli ikollok il-fiduċja f'xi ħadd, tafda f'xi ħadd, temmem xi ħadd. Kreditu imbagħad daħlet mit-Taljan kredito. U s-sens oriġinali kien wieħed morali fit-Taljan. Fisser fiduċja, stima, rispett li inti jkollok lejn xi ħadd. Fil-fatt fit-Taljan hemm l-espressjoni avere credito li tfisser tistma' jew tafda lil xi ħadd. U bil-maqlub hemm l-espressjoni perdere credito, ġifieri titlef il-fiduċja f'xi ħadd. Fit-Taljan estendiet it-tifsira mbagħad għal sens finanzjarju. Kreditu, tajjeb, hija bit-Taljan kredito kif għadna, u tfisser dak l-ammont ta' flus li qed issellef jew inkella ma tadbih xi ħaġa lil xi ħadd u inti bħal donok qed tafdah li se jħallsek lura, li se jagħtik flusek lura. Issa t-tifsira fil-Malti llum ta' dawn iż-żewġ kelmiet krettu jew kella kreditu. Akkulina jagħti dawn iż-żewġ kelmiet f'postijiet differenti fid-dizzjonarju tiegħu Malti-Ingliż, jiġifieri itihom bħala żewġ entrati differenti. Jagħti krettu u jgħid li din ġejja mill-Isqalli krittu u posti oħra imbagħad jagħti kreditu u jgħid li ġejja mit-Taljan kreditu. Kredito. Imma prattikament jagħti l-istess tifsira li hom it-tnejn. Minkejja li jagħti żewġ lemmi differenti, żewġ kelmiet fid-dizzjonarju tiegħu, it-tifsira li tagħhom it-tnejn bażikament hija l-istess. U t-tifsira li jagħti hija l-ewwel dik il-fiduċja li inti jkollok f'xi ħadd. Allura ngħidu tilef il-krettu miegħi dak
m'għadniex nafdaħ, tajjeb, jew inkella jieħu l-krettu, xi ħadd li jieħu l-krettu, xi ħadd li jħobb jidher biex jieħu l-mertu hu, biex jieħu l-prosetu. U t-tieni tifsira li jagħti Akkolina fid-dizzjonarju tiegħu Malti Ingliż hija credit. Imma ma jelaborax aktar minn hekk. Credit biss ġifieri tista' tkun f'sensi differenti. Erin Seraċinon Glott imbagħad fil-Miklem Malti jagħti t-tifsiriet kollha taħt il-kelma krettu u jispellija KREDTU. Ġifieri ma jagħtix żewġ lemmi differenti bħal Akkolina, jagħti din il-lemma waħda biss, il-kelma waħda biss u jagħti tliet tifsiriet. L-ewwel tifsira li jagħti Seraċinon Glott hija l-ammont ta' flus li wieħed jislef jew idejjen lil xi ħadd bil-ħsieb li dan irid jintradlu lura. It-tieni tifsira ta' Erin hija fiduċja f'xi ħadd li inti jkollok f'xi ħadd, u t-tielet tifsira li jagħti Seraċinon Glott jgħid li hija abbinata mal-qasam tal-kummerċ u jgħid li tfisser dak il-bilanċ li inti jkollok favur in-negozju tiegħek. Qabel nisimgħu aktar tarif interessanti fuq dawn iż-żewġ kelmiet, xtaqt naqsam magħkom aktar termini mid-dinja tal-ekonomija. Tafu li l-minġieli evada t-taxxa? L-evażjoni tat-taxxa hija attività illegali minn persuna jew entità li ma tħallasx it-taxxa dovuta skont il-liġi. Terminu ieħor li jabbli hawn minnu midħla sew tiegħu u meta xi ħadd il-bank ikollu kont fiss. Dan it-tip ta' kont, bl-Ingliż, jissejjaħ fixed account u huwa kont bankarju ta' tfaddil li jinfetaħ għal perjodu ta' żmien stipulat, ngħidu aħna għal sena, brata ta' imax fissa. F'dan il-perjodu, flusek ikunu marbuta u ma tkunx tista' tmisshom. Min-naħa l-oħra mbagħad hemm il-kont kurrenti li fih id-depożitaturi ikunu jistgħu jiġbdu flushom meta jkunu komdi. Fil-lingwaġġ ekonomiku ġieli nsibu termini li fil-lingwaġġ ta' kuljum jaf ikollhom tifsira differenti. Jekk pereżempju nieħdu l-verb immatura jew in-nom maturità, fil-lingwaġġ ta' kuljum nużawhom f'sens ta' xi ħadd li jkun rabba l-għaqal jew l-esperjenza u m'għadux baħbuh. Madankollu, f'kuntest finanzjarju, il-maturità hija d-data li fiha tiskadi xi polza ta' assigurazzjoni. U din l-iskadenza, pereżempju, tobbliga lil bank biex iħallsek lura jekk tkun investejt flusek miegħu. Bl-istess mod, it-terminu borża jew suq fil-lingwaġġ ekonomiku ma jirreferux għal xi boros tal-plastik jew tal-karti. U s-suq mhuwiex dak li nixtru l-ħaxix minnu, imma sistema fejn ikun hemm interazzjoni bejn xerrejja u bejjija biex isir skambju ta' oġġetti jew servizzi permezz tal-mekkaniżmu tal-prezz. Interessanti wkoll li l-lingwaġġ finanzjarju kapaċi jnebbaħ lil Maltin biex permezz tax-xebħ li jara fit-tifsira speċifika joħloq espressjoni ġdida permezz ta' paragun simili. Kif rajna, xi ħadd li jitlef il-krittu ma' persuna ikun kisira għal kollox minn miegħu. Eżempju ieħor hu n-nom investiment jew il-verb investa. Jekk xi ħadd jinvesti ħinu f'xi ħaġa, ma jkunx qed jagħmel investiment monetarju li se jiġġenera xi tip ta' imaxx, imma jkun qed jagħti mill-ħin tiegħu f'xi ħaġa għal qalbu għax jaf li se jgawdi l-frott aktar il qudiem. Tlaqna nisimgħu lil George Farrugia ifannat aktar dwar it-termini kreditu u krettu u nittama li ħadtu toma ħafifa ta' kemm il-lingwaġġ finanzjarju jaf ikun interessanti. Minkejja li ż-żewġ kelmiet, ġifieri krettu jew krittu u kreditu xi drabi jintużaw bl-istess tifsira, bħal meta ngħidu tagħti krettu lil xi ħadd jew tagħti kreditu lil xi ħadd, jiġifieri tagħti l-mertu lil xi ħadd u hawnhekk jintużaw it-tnejn waħda u l-oħra bl-istess tifsira, madankollu hemm numru ta' kuntesti fejn inti qisu aktar għandna tendenza li nużaw waħda u mhux l-oħra. Pereżempju ngħidlek tilef li krettu u ma jgħidux tilef il-kreditu normalment, anzi jekk ngħidlek tilef il-kreditu għaf li tfisser xi ħaġa oħra. Tajjeb, jew meta ngħidlek trasferiment ta' kreditu. F'dal-każ ma jgħidlekx trasferiment ta' krettu, jew aġenziji ta' kreditu, mhux aġenziji ta' krettu. Ġifieri qegħdin naraw li xi drabi dawn nużawhom fl-istess kuntest imma drabi oħra nippreferu tajjeb għandna tendenza li nużaw waħda u mhux l-oħra. U biex l-istorja tkompli ssir aktar interessanti, illum, żminijiet ġifieri wkoll użajna
issa llifna l-kelma mill-Ingliż credit. Tajjeb, credit li normalment nużawha f'żewġ tifsiriet. L-ewwel tifsira hija l-ammont ta' flus li jkollok ngħidu aħna fil-kard tal-mobile. Ngħidlek pereżempju ma stajtx inċempillek għax ma kellix credit fil-mobile jew qatat lil linja speċjali il-credit. Issa però għal din it-tifsira fil-kitba x'aktarx nużaw imbagħad nerġgħu kreditu. Ġifri jekk il-kumpanija ħad iktibli lili xi ħaġa formali, x'aktarx ma tużax credit imma tgħidli kreditu. Pereżempju jekk jispiċċalek il-kreditu tal-kard, jew inkella tgħidli il-karta jew il-kard tal-kreditu aktar milli credit card, ġifieri normalment fit-taħdid ngħidu mod il-kelma mill-Ingliż credit imma fil-kitba mbagħad nużaw kreditu. Tajjeb mit-Taljan. Imbagħad anke l-credit daħlet fis-sens edukattiv. Diġà semmejniha fit-Taljan, imma aħna ma nużawx il-kelma mit-Taljan, ħadniha mill-Ingliż hija dik l-unità li tkejjel l-ammont ta' xogħol akademiku li jagħmlu l-istudenti fil-kors jew programm ta' studju tagħhom. Ngħidlek jien naf dan il-unit għandu 4 credits, pereżempju. Normalment il-credit jissarraf f'sigħat ta' tagħlim, huwa ekwivalenti għal numru ta' sigħat ta' tagħlim, però anke f'dan il-kuntest interessanti li qed nużaw ukoll il-kelma kretti u mhux kreditu, ġifi fid-dipartiment tagħna l-università għal dawn it-taqsimiet studju ngħidu nużaw il-kelma kretti. Ġifi ngħidlek din it-taqsima studju għandha jew tiswa 2 kretti. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajja